mill-istejjer ta' Ġesù. Niltaqgħu ma' Ġesù matul is-sena kollha. Tfajla, qiegħed ngħidlek hum. It-tletax il ħadd ta' żmien ta' matul is-sena, sena B. F'dak iż-żmien, wara li Ġesù reġa' qasam bid-dgħajsa għax-xatt l-ieħor, waqt li kien ħdejn il-baħar, inġabret madwaru kotra kbira ta' nies u ġew wieħed mill-kapijiet tas-sinagoga, jismu Ġajru. Dan malli raħ inxteħed f'riġleh u talbu ħafna u qallu. Binti żgħira waslet fl-aħħar, ejja qiegħed idek fuqha, ħalli tfiq u tgħix, u Ġesù telaq miegħu kotra kbira mixja warah, kulħadd iros fuqu. U kien hemm mara li kienet ilha 12-il sena sħaħ dbati mit-tnixxija tad-demm. Kienet batiet wisq taħt ħafna dobra. Nefqet kull ma kellha u mhux biss ma swiela xejn imma talli marret għall-għar. Meta semet b'Ġesù, ġiet qalb il-folla resqet warah u missitlu l-mantar, għax qalet, jekk immiss imqar il-mantar tiegħu, inkun infejqa. U f'daqqa waħda t-tnixxija tad-demm waqfitilha u ġewwa fiha ħasset li kienet fieqet mill-marda tagħha. Ġesù minnu fih intebaħ fil-qawwa li ħarġet minnu u dar lejn il-kotra u staqsa. Min messli il-mantar? Id-dixxipli tiegħu qalulu qiegħed tara dawn in-nies kollha jirossu madwarek u tistaqsi min messni? U beda jħares madwaru biex jara jilmaħx lil dik li kienet għamlet dan. Imbagħad il-mara tirtod bil-biża għax għarfet x'kien ġrala, resqet x'teħtet f'riġleh u stqarritlu s-sawwa kollu. Binti, għalilha, il-fidi tiegħek fejqitek, mur bislim u kun infejqa mill-marda tiegħek. Kif kien għadu jitkellem, waslu xi wħud mid-dar tal-kap tas-sinagoga u lil dan qalulu, bintek mietet, għalfejn tħabtu iżjed lill-imgħallem. Iżda Ġesù semma x'kienu qegħdin jgħidu u qal lill-kap tas-sinagoga, tibżax, biss int emmen. U ma ħalla l-ħadd imur miegħu ħlief lil Petru, il-Ġagbu u l-Ġwanni ħu Ġagbu. Waslu id-dar tal-kap tas-sinagoga u ra storbju sħiħ u n-nies jikbu u jixru. Daħalu għalilhom dan l-istorbju kollu u dan il-biki. Għalfejn? It-tfajla mhix mejta imma rieqda u qabdu jiddieħku bih. Immu keċjom il-koll il-barra, ħamijaw il-missieru t-fajla u l-lomma u l-dawk li kienu miegħu u daħal fejn kienet t-fajla. Abdila ida u għalila, talita, jiġifieri, fajla, qiegħed ngħidlek.
minnu fieħi tfajla qamet u qabdet timxi għax kellha 12-il sena u baqgħu mibluħajn bil-għaġeb u hu wissihom biex dan ma jkun jaf bih ħadd u qalilhom jagħtuha x'tiekol. U issa tfal naħsbu ftit. Nitalmu minn dik il-mara li kienet ila marida ħafna żmien. Ġesu għalhekk lil-ġajru, tibżax biss int emmen. Illum nipprova ma ninsaqgħu dan il-klim.